Nsellimlek, jena Sister Teresa, Sogru Agostinjana, inna ftit ma nintaqgħux veru. L-ewwel ma nixtieq ngħidlek il-paċi tal-Mulej tkun dejjem miegħek. Ekku illum nixtieq wasalt biex nitfa' skeda oħra fuq il-YouTube. Nispera li hemm xi persuni li qed tolqothom xi kelma mill-iskedi li ġa għamilt għadni kif spiċċajt l-aħħar waħda sejjaħtilkom ħbieb huma ċertu phrases li jgħidlek il-Mulej li jserħulek verament il-qalb tiegħek int fiex int. U jekk inti jirnexxilek tikklikkja x'imkien, dak il-Mulej ikun qed iġġal dak is-subgħin tiegħek jikklikkja għax irid jgħidlek xi ħaġa. Tirrifjutax. Isma' x'irid jgħidlek il-Mulej u xerred dak li tisma'. Xerred, ikteb xi ħaġa fuq il-comments. Kien hemm min hekk li ħadd gost ferm bih, pereżempju ħansemmi wieħed kien hemm għalli l-Marelli kemm ħadd b'gost biha dik li għadt itfa' fuq l-ispalla tal-Mulej għax ċerti affarijiet spalltek ma jifilħux jerfgħuhom. Għalli isma' jiena raġel, għallu tal-familja kollha jippretendu li nitfa' fuq spallejja issa ferħan għax naf li hemm Ġesu se jkun li jerfa' miegħi. Ara, waqt li qasam il-komment qal x'laqtu fil-komment u dik tilqa' lil min jinsab ħalu. Allura biex niġu għas-suġġett jiena sissa kont qed nitfa' programmi sejjer inħejjilkom post kif għadna Alla huwa mħabba, tħallux qalbkom titħawwad, dawn ikunu programmi skedi li nfakkarkom kienu saru xi drabi fuq Radio Marija u li jiena qed nitfagħhom bil-mod fuq il-YouTube. Skedi spiritwali, lezzjo divina tista' tgħid għax xi passaġġ mill-Vanġelu jew anke mill-Bibbja ikun fejn ikun u aħna nirriflettu fuqha. Issa jiena sa nieqaf naqra minn dawn baqa' li ħafna nitfa' imma sa nagħmel naqra gap u sa nitfa' personaġġ għal qalbi ħafna. Sa ngħidilkom min fuq min sa nitkellem. Għax naħseb kif tafu ħafna minnkom jiena nassumi jisimgħu Radio Marija u tafu minn xi żmien law fuq Radio Marija bdew ukoll jinkludu qari spiritwali fuq xi qaddisin. Persuni dawn eżies li jgħixu il-ħajja tagħhom fuq dak biss li ried Alla minnhom. U dawn eżies jistgħu jkunu ta' xempju għalik u għalija. U dit-darba jiena nħossni għal qalbi ħafna li se nagħmel dawn il-programmi fuq il-YouTube ħanitfagħhom bħalma darba saru fuq Radio Marija għax sejra nitkellem fuq persuna li hija l-qalbi ferm. Min hija din il-persuna? Hija il-venerabbli madre fundatriċi tagħna is-Sorjiet Agostinjani magħrufin bħala is-Sisters ta' Santa Monika tal-Iskola ta' Santa Monika, hija Teresa Spinelli. Hija l-fundatriċi tagħna. Allura jiena sejra naqra, skużawni x'qed nara fuq il-mobile x'għandi miktub ta' sirt ninsaf jiena. Allura dan sa naqra mill-ktieb. Jismu Oħroġ minn artek. Kien miktub minn sister minn tagħna stess, Sister Tessi Bezzina. Allura dan sa jlaqqana ma' din il-mara għażiża li jekk għattilkom Teresa Spinelli li din fis-seklu 17 kienet lesta toħroġ mir-rutina tagħha ta' kuljum, tivvjaġġa lejn Frosinone biex twettaq il-ħolma li Alla kellu għaliha. Se niskopru li kellha storja personali ibsa, ibsa.
imma ma ħallitx id-tbatija tfarraka. U hekk irridu nagħmlu aħna, ma nħallux id-tbatija tfarrakna. Għażlet din li minn kull ġrajja simgħuha tislet l-erf tal-mulej ġveru li jiena tkompli miexja lejn imħabba dejjem akbar għal Alla u għal ħuta il-bnedmin. Għallu nissuġġerilek, dawn huma programmi din kienet skeda ta' xi 13 il-programm. Allura jiena sa nibda nitfaħħom wieħed kont wedkom li qabel kull skeda jiena nintaqa' magħkom nispjegalkom fuq xi ġejja u jekk Alla jrid jekk mhux illum ikun għada jew ġurnata oħra nitfa' l-ewwel programm ħalli nibdew wara xulxin naqraw din il-ħajja li hemm fiha tagħlim enormi daw il-qaddisin eżiż jalmuna u jgħinuna nimxu dejjem akkost ta' dak kollu li nkunu qed jiġri kif għadna ntaqat ma' ħafna, imma bil-għajnuna u bl-erf ta' Alla kompli tmiexja. Hekk sa tallimna il-fundatriċi tagħna Madri Teresa Spinelli. Insa niqafaw, insellimlek u nitlob lill-mulej jixħet il-barka tiegħu fuqek u il-familja tiegħek. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek.